Għat-tieni darba konsekuttiva Joseph Vella li għandu l-kumpanija Velġo reġa' għażel li ma jitlax il-qorti minkejja li kien imħarreg biex jidher il-ħamis fid-9 ta' filgħodu quddiem il-Maġistrat Anthony Vella. L-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Viktor Xerri li qed jidher għall-akkużat qal li Joseph Vella ma kienx jiflaħ. Joseph Vella li jiġi tziju tas-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Graziella Galea qed jiġi akkużat li xaħħam lill-eks Sindku ta' Sliema Niki Dimek billi xeħitlu 24,000 euro fil-but. Mill-investigazzjonijiet li kienet għamlet il-pulizija f'dan il-każ jirriżulta li l-kumpanija Velġo kienet qed tiddepożita flus fil-kont tal-Bank ta' Dimek. Il-pulizija konkludiet illi minn dawn id-depożiti suspettużi kien hemm 8 ċekkijiet illi jvarjaw minn 1,000 euro sa kważi 7,000 euro. Ħafna miċ-ċekkijiet iffirmati minn Joseph Vella jew il-mara tiegħu kienu joħorġu fuq ismijiet differenti minn dawk tal-eks Sindku ta' Sliema. Bħal Viktor Galea li xetillu spjega kif huwa qatt ma kellux jaqsam ma' Vella, madankollu dan xorta waħda ħarriġlu xi ċekkijiet fuq ismu. Iċ-ċekk in kwistjoni kien jammonta għal madwar 7,000 euro datat 18 ta' Marzu tas-sena 2010. Huwa qal li l-firma li nstab li kien hemm fuq dan iċ-ċekk ma kienetx il-firma awtentika tiegħu. Vella qed jiġi akkużat li ta' dawn il-flus f'commissions lil Niki Dimek għax beża li jitlef il-kuntratt tat-tindif ta' Sliema. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ kontra t-tziju ta' Graziella Galea qed titmexxa mill-Ispettur Angelo Gafa. Sa dan it-tant mill-investigazzjonijiet li għamel One News jirriżulta li t-tziju tas-Sindku ta' San Pawl il-Baħar kemm il-darba xellef difru mal-ġustizzja. Fis-sena 1997 huwa kienet jiġi investigat fuq każ serju ieħor. Dan apparti l-multi ta' traffiku li ġielqala fl-aħħar xhur talli abbuża mill-pożizzjoni tiegħu f'San Pawl il-Baħar. F'Ottubru tal-2009 Vella kien ingħata offerta temporanja t-tindif f'San Pawl il-Baħar li mbagħad qatt ma ġiet ippubblikata minkejja twissijiet li saru lis-Sindku Graziella Galea. Bis-saħħa ta' din l-offerta, suppost temporanja, Vella spiċċa daħħal dħul nett ta' madwar 400,000 euro.